Il-mart jiġi meta jiġi huwa dejjem kawża ta' dwejja. Dwejja li jiddemoralizzawk u jiddemoralizzawk ukoll dawk li jkunu madwarek, kemm fuq postijiet tax-xogħol u kemm fil-familja. Problemi ta' saħħa jiddemoralizzawk naħseb jien aktar mill-problemi ta' flus, pereżempju. Għax il-problemi ta' flus tajt, ok, jgħat ftit mafus bħalissa jew mistellaħħa. Ma taf li wara se jkun hemm futur terġa, jkun hemm affarijiet oħra. Problemi ta' saħħa huma aktar inkejjużi għax jgħidulek isma' u wasalt fl-aħħar. Il-ħajja tibqa' ħaddejja u tibqa' ħaddejja lkulħadd, allura ma tridx tħalli l-piżijiet ta' ħajtek ifix kulħadd ieħor milli jimxi skont ir-rutina u l-ritmu ta' ħajtu. Naħseb dik hija ħaġa importanti li ħafna u ħafna nies jagħmlu. Trid tajt isma' da ġrat din il-ħaġa, qed tiġri din il-ħaġa, u l-importanti li nagħmel kollox biex nipprova nilqaliha. Biex tiffaċċjaha trid iżomm kalm, iżomm attent għal dak li għandu jsir u tiżgura li jsir dak li għandu jsaqsam kura ta' saħħa u fl-istess ħin ukoll imbagħad għax ma tkunx ippanikjajt u għax tkun taf li qed tagħmel kull ma għandek tagħmel issib ċertu ammont imbagħad ta' kuraġġ ta' perseveranza. Naħseb din hija importanti ħafna. Fondi bħal Community Chest Fund qegħdin hemm mod ideali biex ma ngħidx isolvu daw il-problemi għax ħafna drabi huma aktar wiesa' minn hekk. Ma biex għall-anqas jgħinu lill-pazjenti u lill-familji tagħhom b'mod finanzjarju ħalli jilqgħu għal din l-isfida li għandha. Grazzi tal-li saċċembar.